L-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering laqgħet b'mod tajjeb ħafna il-proposta tal-Partit Nazzjonalista illi il-VAT għar-ristoranti u l-kiosks tinżel minn 18% għal 7%. Fi stqarrija affirmata mill-President tal-ACE Michel Muscat, l-Assoċjazzjoni spjegat illi din il-proposta hija waħda li se sarraf f'sostenn għall-istabbilimenti tal-catering. Għalhekk ilhom dawn l-aħħar 5 snin jappellaw il-Gvern biex jieħu azzjoni. Tantu hekk illi l-ACE laqat il-proposta li ressa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u li wieħed li se jkun qed jagħmel fl-ewwel 100 jum tiegħu bħala Prim Ministru ġdid ta' pajjiżna. Fil-fatt l-ACE stiednet il-Partit Nazzjonalista sabiex jiltaqgħu jiddiskuti l-aħjar mod kif din il-proposta issir fl-ewwel 100 jum ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista. L-ACE stenniet li din il-proposta primarjament hija ta' sostenn għall-istabbilimenti tal-catering u li se tgħin lill-industrija biex issir aktar kompetittiva, speċjalment meta wieħed jikkunsidra li f'pajjiżi oħra fil-Mediterran ir-rata diġà hija ferm inqas minn dik ta' Malta. Intant il-proposta ta' Alex Borg biex tonqos il-VAT hija waħda biss minn lista twila ta' proposti li huma intiżi jgħinu lin-negozji. Dan apparti li hemm ukoll proposti separati biex il-ħaddiema wkoll jiġu inċentivati fejn gvern ġdid nazzjonalista jagħti l-kola sħiħa u ma jintaxxax l-ewwel 10,000 euro li impjegat jaqla minn xogħol part-time jew full-time.